It-tnejn filgħodu saret it-tnedija tal-ktieb Il-Birgu il-Bieraħ u llum. Ktieb li żgur se joħloq sens ta' nostalġija għal ġirbin. Dan il-ktieb huwa maqsum f'7 kapitli u jitratta temi bħat-toroq storiċi ta' din il-belt. L-arkitettura, il-ħerba li kienet ħallit wara l-gwerra, it-tiżin tal-festa, kif ukoll il-ħajja ċivili. Barra minn hekk wieħed isib mal-150 ritratt mill-passat u ġabra ta' 50 ritratt tal-Birgu fil-preżent. L-għanda dan il-ktieb u sabiex il-Birgu jkun aktar magħruf kif ukoll napprezzaw it-teżori storiċi li tħaddan din il-lokalità. Dan il-ktieb se jitqassam fir-residenzi kollha tal-Birgu bla ħlas. Net News tkellem mal-awtur ta' dan il-ktieb George Aġus, illi spjegana kif min eta żgħira minn dejjem kien jieħu pjaċir jiġbor ritratti tal-Birgu. Aġus qal li kienet diffiċli sabiex jażlu 150 ritratt biss għal din il-pubblikazzjoni. Għażilna bejn wieħed ieħor ftit aktar minn 150 ritratt antik u xi wħud minnhom qabbilnihom mal-Birgu llum u allura jiena ktibt diversi captions u artikli u anke introduzzjoni tal-kull kapitlu u dan jagħti toma tal-Birgu kif kien biex ngħidu hekk mit-senilu jew ftit iktar sal-gwerra prattikament. Ir-ritratti tal-Birgu fil-preżent huma meħudin mill-fotografu Joseph Smith u l-idea wara dawn ir-ritratti kienet sabiex in-nies ikunu jistgħu jaraw kif inbidel il-Birgu tul iż-żminijiet. Għażilna sa nagħmlu fil-ktieb u x-xogħol tiegħi tal-lokazzjoni tal-lokalitajiet ġodda li sa nixbed biex jaqblu mal-ritratti li preżenta George. Ħa paċenzja bija ħafna wkoll għax peress li ma nafx l-irkejjen kollha tal-Birgu għamilna jumejn flimkien u jindika li fejn għandu ritratt l-antiku fejn jrid nagħmel il-ġid jiena u ħdimna vera ħarir. Giulia Falzon għal Net News.